Inawgurat proġett ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali f'Bormla b'investiment ta' €900,000. Inawgura l-binja l-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes li spjega kif binja abbandonata iddawret fi proġett ta' akkomodazzjoni soċjali fil-qalba tal-komunità. Il-Ministru Galdes spjega li sar xogħol estensiv sabiex ġiet irranġata din il-binja, kif ukoll it-tella solar ġdid sabiex f'din il-binja issa hemm 3 appartamenti ġodda. Żied jgħid li fil-waqt li sar xogħol meħtieġ sabiex din il-binja terġa' tingħata l-ħajja, inżammu wkoll il-karatteristiċi tal-binja antika, inkluż il-bir l-instab. Qal li għal daqstant il-benefiċjarji se jgawdu mill-karatteristiċi awtentiċi li toffri l-lokalità ta' Bormla. Fis-tqarrija ġie spjegat li l-proġett sar b'kollaborazzjoni mal-Awtorità tad-Djar u Housing Maintenance and Embellishment Limited u ntqal se joffri kwalità ta' ħajja aħjar il-benefiċjarji fl-istess waqt li l-istess proġett intlaqa tajjeb ferm residenti tal-lokal hekk kif minn binja abbandonata edha tingħata lura l-komunità Bormliża binja b'estetika mill-isbaħ ban soċjali. Il-Ministru Galdes temm jgħid li dan il-proġett ikompli juri l-ħidma bla waqfien li qed titwettaq sabiex l-ispazji jiġu trasformati fassi li se jkunu ta' ġid għas-soċjetà kollha. Qal li proġett bħal dan ikompli juri r-rieda tal-Gvern li jaħdem favur akkomodazzjoni soċjali affordabbli u dinjituża.